Ġirija jew mixja għall-kbar u anke għat-tfal li ssib l-ispirazzjoni tagħha fil-ħidma tar-riabilitazzjoni u prevenzjoni tad-dipendenza fuq is-sustanzi. Il-Caritas Run for Life isservi ta' għodda biex persuna ssib sodisfazzjon ġdid f'ħajjitha mingħajr il-bżonn ta' sustanzi filwaqt li tiżviluppa mħabba lejn l-attività fiżika, kif spjega d-direttur tal-Caritas Anthony Gatt. Residenti involuti fil-planning, fl-organizzazzjoni, anka fit-training li jkunu qed jippreparaw ruhom biex jipparteċipaw anka huma f'dik li ngħidula li hija natural high. Tajjeb biex niżiraw fil-residenti u persuni li qed jirrabilitaw ruhom dik l-imħabba u xewqa l-isports bħala għodda ta' riabilitazzjoni. Fl-istess ħin hija wkoll ħidma ta' prevenzjoni għax aħna nħeġġu nies li forsi qatt ma missew ma' sostanzi li jiżviluppaw coping mechanisms li huma pożittivi. Il-ġirja se tibda u tispiċċa quddiem iċ-ċentru tal-Caritas u r-rotot huma kollha fuq l-istess dawra ta' madwar iċ-ċentru. Ir-races prinċipali huma tal-adulti seniors huma il-10K u l-5K li qed nistennew li ħajkunu ħafna kompetittivi għax ir-rotta hija pjuttost veloċi u sabiħa wkoll. Apparti dawn iż-żewġ races ħajkun hemm mixja ta' 4 kilometri għal dawk il-nies li għal xi raġuni jew oħra ma jippreferu jimxu jew ma jistgħux jiġru. Għat-tfal ħajkun hemm żewġ distanzi. Distanza ta' kilometru u oħra ta' 2 kilometru u nofs. Il-ġirja se ssir fit-2 ta' Marzu. Il-parteċipanti se jintalbu jagħtu kontribuzzjoni żgħira li għandha sservi ta' għajnuna l-Caritas biex tkun tista' tkompli tagħti s-servizzi kollha tagħha mingħajr ħlas.